B'investiment ta' 5 miljun u 600,000 euro, ir-Renal Unit f'Mater Dei issa huwa mammar b'35 Magna Ġdida. B'hekk tul it-3 xhur li ġejjin se jinbidlu l-magni kollha ta' dialysis f'din l-unità li wħud minnhom immorru lura għall-1999 u kienu nġibu Mater Dei mill-Isptar San Luqa. Il-Ministru għas-Saħħa Fir-Renal innota kif dawn il-magni jintużaw minn 185 pazjent li wħud minnhom saħansitra jmorru l-isptar 3 darbit fil-ġimgħa biex jieħdu dan it-trattament li jdum madwar 4 sigħat kull darba. Trattamenti li minnhom isiru mal-20,000 fis-sena. Proċess li fih id-demm jissaffa għal pazjenti li għandhom kundizzjonijiet ta' mart tal-kliewi hekk kif il-kliewi ta' dawn il-pazjenti ma jkunux qed jaqdu din il-funzjoni. Fir nota li għalkemm dawn il-magni kienu jaqdu l-funzjoni tagħhom inħass il-bżonn ta' bidla l-aħjar, tiġdid u titjib li seta' jseħħ anke permezz ta' tqassim responsabbli fil-finanzi u l-ekonomija tal-Gvern li reġistra surplus. Il-magni li kellna kienu jagħtu servizz, l-istaff tagħna jagħti servizz eċċellenti, proġut minnhom kellhom kważi 20 sena. Jiġifieri wasal iż-żmien li jinbidlu, il-Gvern fejn tidħol is-saħħa tal-poplu jagħti priorità, ma nitqamlux mas-saħħa tal-poplu, ma nixxaħħux, u allura issa li għandna l-finanzi fis-sod nistgħu nniżlu dak il-benefiċċju kollu finanzjarju għand il-pazjenti tagħna biex intuhom saħħa aħjar. Kien spjegat kif minn dawn il-35 magna, 32 se jkunu qed jintużaw filwaqt li 3 se jkunu disponibbli f'każ li tinqala ħsara f'xi waħda minnhom. Paul Kalleja, charge nurse f'din l-unità fl-isptar, spjegalna li dawn il-magni l-ġodda huma tal-aqwa kwalità u mistennija jġibu qabża ta' kwalità fil-kura tal-pazjenti li jagħmlu użu minnhom. Jagħmlu ċertu dialysis li ma konniex nagħmluh bil-magni antiki. Tajjeb, għandhom ħafna features u bl-aħħar teknoloġija fejn għandu x'jaqsam kondizzjonijiet ta' mart tal-kliewi. Fejn il-pazjent b'da tip ta' trattament ħajħossu ħafna aħjar u l-kondizzjoni tiegħu tkun ħafna aħjar. Fil-kuntest ta' kundizzjonijiet tal-kliewi, il-Ministru Fern innota kif is-sena li għaddiet seħħew 21 trapjant. Fl-istess waqt innota kif wara li s-sena li għaddiet twaqqaf ir-reġistru tad-donazzjoni tal-organi diġà rreġistraw fih ma' 8,200 persuna. Lil minn dan fakkar kif biex is-servizz tas-saħħa jkompli jissaħħaħ hemm il-ħsieb li jiddaħħal ir-remote patient monitoring biex il-pazjenti jkunu jistgħu ikollhom il-kundizzjoni tagħhom ivverifikata mill-kumdità ta' darhom.